Il-prosekuzzjoni fil-ġuri ta' George Xuereb li qed jiġi akkużat b'attentat ta' hold-up fera tal-bank midmet 18-il sena ilu f'St Andrews baqgħet ma sabitx biżejjed evidenza li torbot lill-akkużat mar-reat. L-avukat difensur sostna li l-prosekuzzjoni bdiet torbot l-evidenza tagħha ma' verżjonijiet kontradittorji, verżjonijiet li ma jsibux ħati lil Xuereb. Żied jgħid li kien hemm konflitt fil-verżjoni tal-erba' uffiċjali prosekuturi li investigaw il-każ fl-1996. Fix-xhieda tagħhom huma qalu li l-każ involva 3 ħallelin iżda l-eks kummissarju tal-Pulizija John Riesaq kien semma 5. L-avukat saħaq li l-prosekuzzjoni bniet il-każ tagħha fuq il-gideb ta' Joe Polidano li kien wieħed mill-persuni li wettaq il-hold-up. L-avukat ġibet l-attenzjoni ta' kif Polidano ma xehed xejn viva voce, dan wara li ma kienx konsistenti fuq dak li beda jgħid. Huwa qabbel din ix-xhieda ma' dik ta' Carmelo Spiteri, il-moħħ wara l-hold-up. L-avukat spjega kif Spiteri dejjem kien konsistenti fix-xhieda tiegħu u li qal kif lil George Xuereb raħ biss waqt il-proċeduri tal-qorti wara li kien seħħ il-każ. Il-ġuri mistenni jkompli nhar it-Tnejn. Albani ingħata sentenza sospiża wara li ammetta li kellu karta tal-identità Taljana falsa u li uża biex jivvjaġġa lejn l-Ingilterra. Orgest Musta kien arrestat malli wasal l-ajruport ta' Malta b'titjira minn Gatwick. Kienu propju l-awtoritajiet Ingliżi li ndunaw b'din il-karta tal-identità falsa u batu li raġel lura lejn pajjiżna. Musta li għandu 22 sena qal lill-pulizija li xtara dokument fals mingħand raġel minn Parma għal prezz ta' 2000 euro. Il-maġistrat ikkundannat lill-Albanis sena ħabs sospiża l 2 fi waqt li se jkun deportat fi żmien li ġej.